meta nagħmlu xi ħaġa ħażina, nidimbu, inħossuna guilty. Da sens taħtija jista' jaffettwana b'diversi modi u jista' jkun il-kawża wkoll ta' numru ta' problemi u disturbi emozjonali u anka psikoloġiċi, pereżempju bħal rabja u d-depressjoni, jista' jagħmilna aggressivi jew perfezzjonisti. Jista' wkoll jipproduċi fina il-biża', speċjalment il-biża' mill-futur, il-biża' mill-mewt. Il-biża' mill-mewt tista' tkun effett tal-guilt li aħna nkunu qegħdin inġorru. Fl-ewwel qari jekk qattu attenti għandna eżempju ċar ta' dan. Hekk kif il-guilt, kif is-sens taħtija ipproduċiet il-biża'. Infakkarkom li Giuseppi diġà kien ħafrilhom il-ħutu 17-il sena qabel. U ma reġax lura, dik il-maħfra ma ħadix lura, madankollu ħutu qatt ma kienu nħelsu mill-guilt. B'xi mod pruvaw iżommu għall-isfel, jifgawha, imma xorta baqgħet hemmhekk għaliex qatt ma ddiljaw magħha. U għalhekk reġgħet telat fil-wiċċ, fil-ġrajja li qrajna. Beżaw li jissaħuhom la darba mit-missierhom ħajpattijilhom. U allura ħajkollhom iġarbu wkoll mill-ġudizzju kiefer taħuhom. U da minkejja li kien ħafrilhom, minkejja li kien ksihom bil-favuri, minkejja li qatt żgur ma tomx jifhmu illi kien sa jivvendika ruħu minnhom jew kien tfadallu xi mrar f'qalbu. Minkejja da kollu. Jien naħseb ħasbu li kienet xi ħaġa kbira wisq li jieħuhom ħafrilhom vera. Donna qalu ma jistax ikun li wara li għamilna dak l-advili ħafrinna. Ma kienux kapaċi japprezzaw jirċievu għalihom dik l-imħabba, dik il-grazzja u dik il-maħfra taħuhom Giuseppi. L-aħwa l-kol għamilna xi ħaġa ħażina, l-kol nibna, u xi wħud minna niftakru meta rafna id-dnub tagħna u ħassejna wkoll is-sens taħtija. Dak il-mument li ħassejna dak il-guilt fina. Niftakru wkoll però li ma waqafniex hemmhekk. Arafna wkoll il-grazzja t'Alla. Murija f'ibnu u offruta lilna b'xejn. Arafna dil ħaġa ndimna, emminna f'Ġesu, Alla ħafrinna dnubietna verament u kompletament darba l-dejjem, però mistoqsija tiegħi llum hija din, irċevejna imma tassew din il-maħfra mod personali. Emminna li Alla tassew verament ħafrinna dnubietna kollha kompletament, emminnija din, irċevejnija jew le. Jew bħal ħud Giuseppi għadna nissuspetta forsi narawha xi ħaġa wisq kbira li Alla jista' jaħfrinna f'mument dnubietna kollha darba l dejjem b'mod komplut. U allura jista' jkun li għadna nġorru xi ftit jew il-guilt. Dik is-sens taħtija u li allura tipproduċi fina fost ħafna affarijiet oħrajn il-biża' u anke l-biża' li xi wħud minna għandna mill-mewt. Fl-ewwel Ġwanni, kapitlu 4-18 naqraw hekk, l-imħabba perfetta tixħed il-barra il-biża'. Hija oħti, tarax imkien din l-imħabba perfetta? Fejn ssiba? Fejn tista' ssib din l-imħabba perfetta t'Alla għalik? Hawnhekk għandna it-tifkira, il-konfermazzjoni, il-garanzija ta' din l-imħabba perfetta li Alla għandu għalik. Konferma li Alla ħafirlek ta' bilħaq kompletament. Għandek il-garanzija biex ma tiddubitax. Għaliex kultant xi wħud minna niddubitawha. Minkejja nerġa' ngħid li Alla għattina bil-barkiet. Minkejja li dejjem żamm kelmtu. Qatt ma reġa' lura minn kelma tiegħu. Minkejja da kollu jista' jkun li aħna niddubitaw. Għalhekk illum għal darb'oħra nixtieq nistidinkom li temnu ta' bilħaq lil Alla meta jgħidilkom li jekk intom stqarrejtu dnubietkom, indimtu u ta' bilħaq ħaffrilkom kull dnub b'mod komplut.
Nistidnek ukoll tirċivija dik il-maħfra, tirċivija għalik personali jekk għadek forsi dubjużi u dubjuża għadek ma rċevejtix, u tara li appena tagħmel hekk tinħeles minn kull sens ta' ħtija, minn kull gilt. U allura tinħeles mill-gilt, tinħeles mill-biża, anka mill-biża tal-mewt. U tinħeles mill-biża tintela bisliem, ġewwieni, bl-assigurazzjoni u blena li Alla jixtieq li jiena u inti ingawdu. Amen.